Waqt laqa oħra ta' konsultazzjoni qabel il-Budget 2026 ma' rappreżentanti tal-Union tal-Infermieri u l-Qwiebel l-MUMN, il-Prim Ministru Robert Abela nnota kif permezz ta' dialogu miftuħ u gvern li jisma' dawn il-ħaddiema fil-qasam tas-saħħa nazzjonali qed igawdu minn ftehim kollettiv li għatihom l-aħjar kundizzjonijiet tax-xogħol. Saħaq li l-Gvern se jkompli jinvesti fi riżorsi umani biex dan is-settur ikompli jissaħħaħ u joffri servizzi ta' kwalità lil pazjenti f'pajjiżna. Dr. Abela enfasizza li s-settur tas-saħħa hu se jibqa' wieħed mill-aktar pilastri essenzjali tal-politika ta' dan il-Gvern, mhux biss f'dak li għandu x'jaqsam mas-saħħa fiżika, iżda wkoll dik mentali. Il-Prim Ministru semma t-titjib fil-kura primarja fejn anke rrefera għaċ-ċentru tal-kura tas-saħħa primarja Ċensu Mowran li issa qed joffri servizzi estensivi għal kull min jgħix fin-naħa t'isfel ta' pajjiżna. Żied il-kura primarja hija essenzjali biex titnaqqas il-pressjoni fuq l-Isptar Mater Dei u biex il-kura medika isir aktar aċċessibbli fil-qalba tal-komunitajiet. Fil-laqgħa fil-Berġa ta' Kastilja l-Prim Ministru wkoll irrefera għas servizz ġdid telefoniku 1400 f'każi ta' emerġenza mhux akuta li diġà irreġistra riżultati mill-aktar pożittivi.